fl-ajruporti ewlenin madwar ir-Renju Unit tħassru wara li l-ħaddiema daħlu fit-tielet jum tal-istrajk. Isma' Joe, għandi idea. Ja. Għandek xafejn tagħtini dik il-ħarsa ta'? Naf x'inhu ma l-idejat tiegħek is-soltu. Xogħol u ġieħ ta' ras. Mhux din l-idea għandna. Imista nagħmlu parti kbir u niċċelebraw il-premju għal dak kemm erbaħt fuq ix-xogħol. Il-ħaddim das-sena tal-kumpanija mhux premju ta' ċajt, ċertifikat bħal dak. Isma', dak nagħmluh fi frame ta'. Biex tiġi kellna ċerimonja mhux biżejjed. Isma' Joe, ikolli ngħid ma tantx għandek stima u letek innifsek ta'. U mina l-ħafna nqasidu minn doq trombi u jiddandam dak li jkun rebaħ. Ma jien ma naħsibx bħalu. Għaliex le? Għadek kemm irbaħt premju bħal dak. Taqtaj li aħjar ma rbaħt xejn? U leke, jiena gburi li erbaħt. Għalija niċċelebraw. Diġà ċelebrajna. U jien għandi sodisfazzjon personali. U fuq kollox, il-premju li erbaħt diġà ċelebrajtu miegħek jien. Ma jien inħoss li niċċelebrawh mal-familjari u ma' ħbiebna wkoll. Ker, jien napprezza ħafna ħsib tiegħek. Però jiena l-vanaglorja ma tantx tagħmel bija. X'vanaglorja? Għax jiena nemmel li dejjem wieħed għandu jibqa' saqajh mal-art. Għax inkella jaħseb li laħaq x'imkien u ma ngħid billu rasu. Tant min jippretendiha. Ma x'hemm ħażin billi tiddandan daqsxejn bis-suċċessi tiegħek? Mela x'nagħmel? Jien irid nibqa' saqajja mal-art. Jien irid nibqa' il-ġew li dejjem kont. Għax inkella fil-ħajja aktar ma tola u aktar taħseb li l-ħaq xi ħaġa akbar tkun it-tiżbita. X'tiżbita? Għax il-vana glorja ta' din id-dinja mtwaslek fil-lil fuq u fil-lil isfel. Għax l-istess nies li jfaħruk u jigglorifikaw kunu l-istess nies li jduru kontriku jarmuk. Għamlu hekk il-Ġesu fil-li kellu daħla trionfari f'Ġerusalem u ftit jiem wara biss l-istess nies salbuh. Fejn sejjer brasek Ġew? Għax fil-ħajja jiġri ke. Ma taħsibx li aħjar inkun ġust miegħi nnifsi u ma ħadd ieħor milli noqgħod nintefaħ li minna li jalħaq xi ħaġa. Jien ma ġew naqbel illi fejn jidħlu premjijiet u rikonoxximenti pubbliċi għall-ħidma tiegħek trid iżżomm saqajk mal-art. L-ewwel nett l-iktar importanti huwa is-sodisfazzjon personali. Illi inti tkun kuntent bix-xogħol u b'dak li qed tipproduċi, speċjalment fejn jidħol il-ġittad ieħor. U t-tieni, mhux kull ħidma u mhux kull xogħol jiġi rikonoxxut. Alla ħares il-ħidma tajba u x-xogħol siewi huwa biss dak li jingħata premju u li jiġi rikonoxxut pubblikament għax kieku ftit u ftit wisq għandna kemm hawn nies jaħdmu u jaħdmu fil-moħbi u kieku qatt xi ħadd jirrikonoxxi dak li għamlu, mhux qed ngħid li sewwa ta'. Imma kieku jien naħdem għall premju, allura ma jaħdem ħadd. Interessanti, il-Vanġel illi Ġesu rebaħ minn fuq is-salib. Meta kulħadd kien qed jikkonsidra li hu tilef, anki l-istess dixxipli tiegħu illi kienu qed jaraw is-salib bħala falliment, ngħidwa kif inhi. Ma setgħux jarawh b'mod ieħor fl-ambjent u fil-kultura ta' dak iż-żmien għax is-salib kien l-agħar kundanna illi wieħed seta' jirċievi. Imma Ġesu minn fuq is-salib kien qed jirbaħ għaliex hemm kien qed jagħti ħajtu għalina u jsalva lill-umanità kollha. Kemm huwa tnobbli dak li għamel Ġesu illi wara dik it-tbatija ħarxa tal-passjoni ta' sal-aħħar qatra ta' demm għal kulħadd, għalija u għalik. U allura dik id-daħla messjanika f'Ġerusalem
kienet tagħmel sens. Ma kienx kontradizzjoni għas-salib. Għaliex hu kien il-Messija minn fuq is-salib li bil-mewt tiegħu qed isalva lil kulħadd. Kellna bżonn aħna li l-premju tagħna għax-xogħol insibuh fis-sodisfazzjon li qed nagħmlu il-ġid għall-oħrajn. Kellna bżonn ukoll illi fil-ħidma tagħna jekk ma nagħtux ħajjitna kollha għall-anqas nagħtu parti minna għax dan jiswa. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Meta sar il-ħin għad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u Ġesu qalilhom: kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom qabel ma nbati, għaliex ngħidilkom din l-ikla m'iniex se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. U qabad kalċi, ratt il-ħajr u qal: ħudu dan il-kalċi u aqsmuh bejnietkom, għaliex ngħidilkom min issa l-quddiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasmu, nawilulhom u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi u qal: dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li xxerret għalikom. Imma raw, dak li se jitradini qiegħed miegħi fuq il-mejda, għax tassew li bin il-bniedem imur kif hemm maqtuh, imma ħażin għalih dak il-bniedem li jittradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin min minnhom kien se jagħmel dan. Inqalet ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma hu qalilhom: fost il-pagani is-slaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li jħadmu s-seta fuqhom isejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk, imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżgħar wieħed u min hu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax min hu l-akbar, dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi? Mhux dak li jkun fuq il-mejda, imma jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad, intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi, u bħalma missieri ħejja saltna għalija, hekk ukoll jiena nħejji għalikom biex tiklu u tixorbu fuq il-mejda miegħi f'saltnati u toqgħodu fuq tronijiet biex tagħmlu ħaqq mit-12 tribu ta' Iżrael.